Wara li Lawrence Gonzi ħabbar li ser jagħmel elezzjoni biex ikun ikkonfermat bħala kap tal-partit, One News tkellem ma' membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista dwar is-sinifikat ta' din id-deċiżjoni. Uħud minnhom qablu li meta Lawrence Gonzi jkun ikkonfermat bħala mexxej dan ikun hemm biss kontuma tissolva l-kriżi ta' maġġoranza fil-Parlament. Il-vol intern naħseb sejjer jassigura dak li l-problema li għandna li hija problema fil-partit biex inkunu ċerti verament hekk il-lider tagħna għandux fiduċja jew le. Ministru, dan il-vot intern kif se jassigura stabilità fil-Parlament? Jassigura xi jagħti direzzjoni ċara lil partit. Dan il-vot intern li se jieħu Lawrence Gonzi kif se jassigura maġġoranza fil-Parlament? Jassigura li il-Prim Ministru li jkun ikollu l-fiduċja tal-partit kollu wara. Oħrajn ħadu l-opportunità biex ifaħru lil Lawrence Gonzi u jgħidu li huma jappoġġjawh b'mod inkondizzjonat. Dan il-vot intern kif se jassigura maġġoranza fil-Parlament? Dinja turija ta' irġulija. Dan il-vot intern kif se jassigura maġġoranza fil-Parlament? Għandi kull fiduċja f'Dr. Gonzi bħala kap tal-partit. Dan il-vot intern kif se jassigura maġġoranza fil-Parlament? Jina nammira responsabilità li qed jimxi biha l-Prim Ministru u jina nsib mill-aktar mod disgustanti li l-mod responsabbli ta' kif kap ta' oppożizzjoni jibqa' jinsisti li rebaħ vot li tilef. Grazzi. Min ħajkun il-kap tal-partit ħajkun eventwalment il-Prim Ministru. Għandi fiduċja li ħajkun il-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Madankollu oħrajn deru mhux ċerti x'inhu eżatt is-sinifikat ta' din il-mossa tal-Prim Ministru. Iż-żmien tina parir. Dan il-vot intern kif se jassigura maġġoranza fil-Parlament? Sanaraw. Dan il-vot intern li se jieħu Lawrence Gonzi kif ser jassigura maġġoranza fil-Parlament? Pass u x'naraw. Ma tara li wieħed relatat ma' ieħor b'xi mod? Hemm affarijiet li jridu jsiru. Dan fil-waqt li ministri ewlenin fil-kabinett ħarbu mill-mistoqsija. Dan il-vot intern li ser jieħu Lawrence Gonzi. Ministru, dan il-vot intern, Ministru, kif se jassigura maġġoranza fil-Parlament? M'għandekx komment? Dan il-vot intern, kif se jassigura maġġoranza fil-Parlament? M'għandekx komment, Ministru? Il-Prim Ministru wieġeb mod ċaru fid-dettall ħafna. Ma qed nisaqsililek mhux il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru ta' spjegazzjoni jiena naqbel totalment ma' dak kollu li qal. 100% tal-vot. Spikka iżda l-Ministru Austin Gatt li għall-mistoqsija tagħna dwar kif elezzjoni fil-partit ser tassigura stabilità fil-Parlament wieġeb biss b'dan il-mod. Dan il-vot intern kif se jassigura maġġoranza fil-Parlament? Kif għatlek jien hawn il-Partit Nazzjonalista iktar b'saħħtu.